nisimgħu il-kelma tal-Mulej. U jkun hemm triq ewlenija, triq li tissejjaħ it-triq il-qaddisa. L-imnizzin ma jgħaddux minn fuqha, iżda tkun għal dawk li jimxu dik it-triq u l-boloħ ma jġġerrawx fiha. L-ebda ljun ma jkun hemm u l-ebda dbiba ħarxa ma titla' minnha u lanqas jinsabu hemm. Iżda l-meħlusin jimxu fiha u l-mifdijin tal-Mulej jerġgħu lura u jitlu f'Sion bana u ferħ ta' dejjem ikun fuq rashom u jiksbu ferħ u għena u n-niked u tnejn jaħarbu. Amen. Missieta smawiet, kemm tferraħna l-kelma tiegħek. Għadna kif smajna kif inti twettaq l-għan tiegħek għalina. Ħsieb meravigliuż, ħsieb illi għallilien mill-fema tagħna kif inti anke tordna l-passi tagħna, il-proċessi ta' moħħna, kull sekonda ninsabu taħt il-ħarsin tiegħek. Aħna dgħajfa inti sħiħ, inti qawwi. Aħna trapp u rmiet, inti Alla omnipotenti, illi trid tagħmilha magħna. U trid li aħna nkunu msieħba f'relazzjoni intima miegħek, relazzjoni ħajja, relazzjoni li tipproduċi l-frott tal-qdusija. U nitolbuk għalhekk Mulej biex issa tagħtina illi nifhmu x'se jingħad, narbu l-ħsew u naraw kemm il-modi tiegħek ta' bilħaq iferħuna u jagħmluna ta' bilħaq umani kif tridna nkunu inti. Nies illi narfuk, nħobbuk qalbna kollha u bruħna kollha. U dan tolbuha għall-glorja u s-sebħ tas-Salvatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu. Amen. Jiena wieħed minn dawk illi ma nemminx fil-riżoluzzjonijiet tal-ewwel tas-sena. Meta saqsewni l-bieraħ x'ħad tkun ir-riżoluzzjoni tiegħek, immutajt ma kontx naf. Għaliex jekk inti għandek tagħmel riżoluzzjoni għal ġid tiegħek, għall-avvanz tiegħek, tista' tagħmilha fit-2 ta' April, fil-21 ta' Novembru, fis-16 ta' Awwissu, tagħmilha meta jkun hemm bżonn. Mhux qed toqgħod tistenna l-ewwel tas-sena biex tagħmel riżoluzzjoni. Però jekk ikollna aħna bħala Uli Talla nagħmlu riżoluzzjoni waħda komprensiva li tiġbor nasab jiena r-riżoluzzjoni kollha tagħna, waħda komprensiva u wkoll ambizzjuża. Għaliex hija riżoluzzjoni li allura ħadd idderieġi l-bqija ta' ħajjitna. Hija proprjament din. Tinġabar f'erba' kelmiet, irrid nitqaddes għal Alla. X'aħsbu? Irrid nitqaddes għal Alla. Alla fi Kristu ibnu u bil-merti tiegħu diġà sorprendentament isejħilna u jgħodna bħala qaddisin. Separati għalih. Nappartinu għalih aħna tiegħu. Alla xtrana għalih innifsu sabiex inaddafna, sabiex jagħmilna nies illi kapaċi ingawdu il-kumpanija, il-ħbiberija, ix-xirka miegħu, il-ħallieq mal-ħlejjaq. Aħna li aħna trapp Alla irid, din hija sorpriża incomprensibly, Alla irid illi jberikna u ngħixu fid-dawl tal-preżenza tiegħu. Irrid nitqaddes għal Alla. Din hija mhijiex riżoluzzjoni tiegħi imma tinstab fl-Iskrittura, l-Iskrittura infatti tallimna kif l-ewwel insalvaw biex imbagħad l-Iskrittura tkompli tgħallimna kif nitqazzu għal Alla. Kif aħna nkunu nies isseparati fi ħsibijietna, fil-mixja tagħna, fid-diskors tagħna nuru li aħna maħniex tagħna nfusna imma mixtin bi prezz. Prezz infinit. Pawlu jgħidilna ma tafux li intom x'tagħkom nfuskom. Alla xtrana għalih innifsu. Issa, allura biex aħna nwettqu u jirnexxielna
illi nonoraw din ir-riżoluzzjoni x'ħanagħmlu? Jiena qed nassumi li intom taqblu miegħi. Irrid nitqaddes għal Alla hija riżoluzzjoni li għandha tiġbor l-andament tal-ħajja tagħna mill-mument li aħna konvertejna il qudiem. Imma kif ħajnexxielna bla ma naqtaw jisna wara ġimgħa? Ħafna riżoluzzjonijiet vera, rrid nagħmel id-dieta u wara ġimgħa ċikkolata u allura tintesa'. Imma din hija riżoluzzjoni illi naħseb jiena hija denja, konvint li hija denja, illi min jonora ta' bilħaq ikun sab anke skopra l-għan tal-eżistenza umana għalfejn qegħdin hawnhekk. X'qegħdin nagħmlu hawnhekk? Fejn sejrin? Alla jrid għaddisna għalih innifsu. Issa, ovvjament dana bħal kull ħaġa oħra. Biex tikseb xi ħaġa irid tkun hemm kwalifiki. Jekk inti tagħmel kors l-università, tajjeb, l-università titolbok kwalifiki ta' ċerta eżamijiet, ċertifikati li inti biex dik tkun il-kwalifika tiegħek biex tidħol dak il-kors. Anke biex tilħaq pulizija pereżempju. Tkun kwalifikat, tkun għamilt il-bootcamp fil-korp tal-pulizija. Imbagħad tkun kwalifikat biex isservi bħala pulizija. U wkoll biex aħna nitqazzu għal Alla hemm kwalifiki. Jiena ħansejħilhom dawn l-erba' kwalifiki. PIN number, issa il-PIN number li għandna mal-bank vera dak huwa segret qaqqas biss nissugraw nikbuħ x'imkien, nżommu f'moħħna biss. Dal PIN number ħanixxerjaħ magħkom biex din ir-riżoluzzjoni irrid nitqaddes għal Alla ta' bilħaq jirnexxielna. Irnexxielna nagħmluha. U PIN number ħafif ħafna. 1, 2, 3, 4. Erba' punti illi ħanarawhom wieħed, ovvjament jeħtieġ mhux biss niftakruhom bħalma niftakru l-PIN number biex huma niġbdu l-flus, mhux biss niftakruhom imma wkoll nkunu nafu x'inhuma u nimxu fit-tawl tagħhom. L-ewwel PIN number 1. Jekk inti Kristjan, diġà għandek dil-ħaġa. Għaliex biex aħna nitqazzu għal Alla jeħtieġ li jkollna inklinazzjoni jew xeħta jew aptit sejħa li trid. Rid ikollok dak l-aptit, dik il-ħajra fik innifsek, nistgħu nsew dik il-propensità fil-qalb biex twettaq id-dmirijiet tal-liġi tal-Alla. Għaliex il-dusija mija xejn ħlief l-oppost tad-dnub. Flok ma tagħmel ir-rieda mid-imba tiegħek, tajjeb, inti tissottometti għall-rida tal-Alla. Jekk m'għandniex din il-ħajra, din il-kalamita biex aħna rridu fil-qalb tagħna wettqu l-liġi tal-Alla, allura ħatkun inkonsistenti u l-ubbidjenza tiegħek mhux ħatkun aċċettabbli quddiem Alla. Jekk qalbna għada avversiva jew anke indifferenti li Alla ma importanix minnu, x'interess ħajkun hemm biex aħna nitqazzu għalih. Ma ħajkun hemm ebda interess, ebda ħajra u x'vera f'dan ir-rigward. Għaliex il-kmandament il-kbir kif tafu huwa dan. Int għandek tħobb il-Muljar tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu. Alla jridna ninvestu lil nfusna bil-fakultajiet u l-abbiltajiet u l-ħin u l-proprjetà u l-persuna kollha tagħna biex nħobbuha. Dak huwa lan tal-eżistenza umana. Issa, dak il-kmandament impossibbli illi tonoraħ, illi twettqu jekk m'għandekx qalb ġdida. Jekk Alla ma takx qalb ġdida. Però kif għattilkom jekk aħna la darba aħna Kristjani diġà għandna dil-qalb ġdida. Kif Alla ħabbar minn qabel permezz tal-profeta Eżekjel, hemmhekk qal illi jiena se nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed spiritu ġdid fikom, se nneħħi l-qalb ġebblija mill-laħamkom u nagħtikom qalb tal-laħam. U se nqiegħed l-Ispiritu tiegħi, l-Ispiritu Santu ġifieri, qiegħed l-Ispiritu tiegħi fikom u nikkawżakom illi timxu fl-istatuti tiegħi u toqgħodu attenti biex tosservaw l-ordinanzi
kollha tiegħi. Ġifi Alla li ra li impossibbli għalina li nkunu mħajrina d-dusija, tajjeb għalinna ħantikom qalb ġdida biex iva jkollkom dak l-aptit. Biex intom tkunu attirati lejn il-dusija biex kif rajna fi Iżajja hawnhekk jgħidilna illi din it-triq ewlenija triq li tissejjaħ it-triq il-qaddisa u il-ġusti jimxu fiha. Il-ġusti jimxu fiha u huma mexxin fiha jgħidilna ferħ ta' dejjem ikun hemm fuq rashom, jiksbu ferħu għena u n-niket u t-tnejt jaħarbu. Ġifieri kull min attwalment jimxi f'din it-triq ta' dusija se jkollu Alla diġà qed jgħidilna ħajkollu ħajja ferħana. Ħajja ferħana. Ħajja feliċi, ħajja ta' bilħaq kuntenta. U dana ovvjament iseħħ bit-twelid mill-ġdid. Però it-twelid mill-ġdid għalkemm huwa emil stupend, emil meravigliuż li l-Ispiritu Santu jaħdem fir-ruħ tagħna, tajjeb, dak it-twelid mill-ġdid waħdu ma jipproduċix dik il-ħajja qaddisa li qegħdin nitkellmu dwarha. Imma jagħmilha possibbli. Jagħmilha possibbli. Hemmhekk għandna ġifieri il-bidu tajjeb sabiex attwalment jirnexxielna ngħixu ħajja qaddisa. Għaliex bil-twelid mill-ġdid Alla jdaħħalna fis-saltna tiegħu vera? Alla jdaħħalna fis-saltna tiegħu. Ġesu hekk qallu Nikodemu. Jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Mela, kull min tweled mill-ġdid, tajjeb, qiegħed fis-saltna tal-Alla. U x'inhi s-saltna tal-Alla? Is-saltna tal-Alla mhijiex affarijiet ta' ikel u xorb, ħmerijiet, affarijiet ta' id-dinja, imma hija ġustizzja, ġifieri għajxin ġust, ġustizzja, slim u ferħ fl-Ispiritu Santu. Rumani 14:17. Dik hija s-saltna tal-Alla. Alla daħħalna f'din is-saltna tiegħu, tajjeb, u allura bħala bnedmin riġenerati, bnedmin li għandna ħajja ġdida, għal ġdida minn għand Alla, tajjeb, irridu nagħmlu r-rieda tal-Alla issa. Irridu nagħmlu r-rieda tal-Alla. Għalina li nagħmlu r-rieda tal-Alla hija xi ħaġa ħelwa oħla mill-lasel. Isimgħu pereżempju x'jgħid Ġob. Ġob jgħid jiena ma tlaqx mill-kmand ta' xoftejh. Jien ożżejt kliem fommu aktar mill-ikel neċessarju tiegħi. Sa l-ikel aħna nixtiequh regolarment vera u nersqu mal-mejda b'ċert entużjażmu xi wasal ħin tal-ikel ħalli nieklu. Tajjeb, l-ikel qed jagħtina pjaċir. Ma Ġob qal xi ħaġa aktar neċessarja, aktar meħtieġa għalija hija propjament il-kelma tal-Alla biex jiena nagħmilha. Anke David f'Salm 19 jgħid pereżempju ta' min jixtieqhom il-kmandamenti tal-Alla, ta' min jixtieqhom aktar mid-deb, iva aktar minn deb fin oħla wkoll mill-għasel u l-qtar tax-xhieda. Kull min mwieled mill-ġdid, kull min ingħata din il-qalb ġdida, jaf li ngħata din il-qalb ġdida. Għaliex issa jħarsel il-kmandamenti tal-Alla bħala pjaċevoli, bħala dawn irridhom, dawn jgħoddu għalija, dawn huma l-preskrizzjoni tal-Alla biex jiena ta' bilħaq ingawdi ħajti, mhux narraqa. L-attitudni tiegħu kif iħares lill-liġi tal-Alla qabel kienet peace, kienet tħonqu, kien kważi joboda, imissa jitaxxaq fil-liġi tal-Alla. U jiddispjaċih biss meta ma jubdiex, vera? Salm 40 jgħid jiena nitaxxa nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla tiegħi, il-liġi tiegħek hija ġewwa qalbi. Din hija xhieda ta' kull min huwa mwieled mill-ġdid. Ta' kull min Alla orob leħ biex jagħtih ħajja ġdida. Din il-ħajja ġdida aħna narfuh il-Alla. U allura kif jgħid ukoll f'Salm 63, u Alla int Alla tiegħi. Qabel Alla kien barrani għalina u aħna għalih. Kien hemm dis-separazzjoni minħabba d-dnub tagħna. Missa u Alla int Alla tiegħi se nfittxek bi premura, se nfittxek bi bżulija, b'dedikazzjoni, ruħi hija ħaċċana għalik, laħmi jitwaħħam għalik. Fart nixfa u għajjiena fejn m'hemmx ilma. Il-Kristjan allura huwa magħmul kapaċi biex din l-imħabba tal-Alla, din l-imħabba lejn Alla jesprimija. Jesprimija, toġbu, irid illi attwalment jimxi fil-modija tal-kmandamenti tal-Alla sa tmiem. U b'dan l-ispiritu ġdid moti fih
lest li jissielet, jitqabad, jirreżisti it-tentazzjoni u allura d-dnub ukoll. Il-dnub sar jabborriħ. Qabel konna nowmu fid-dnub, id-dnub kien l-element tagħna vera. Issa bit-twelid mill-ġdid għandna abborriment, għandna mibeda. Nistkerħuh id-dnub. L-atteġġjament huwa totalment differenti. Kull mifdi, kull min hu salvat, kull min hu mżejjem din il-qalb ġdida mingħand Alla, iħobb il-Alla sinċerament. Nies reliġjużi hawn kemm trid fid-dinja. Min natura aħna reliġjużi. Tajjeb, però ħafna nies għalkemm huma reliġjużi mhux vera jħobbuh il-Alla. Għall-inqas mhux Alla tal-Bibbja. Jħobbu Alla tal-invenzjoni tagħhom, komdu għas-sitwazzjoni tagħhom, però Alla tal-Bibbja irid tingħatalek qalb ġdida biex tarfu u tħobbu. Kull min huwa mwiegħed mill-ġdid, l-Alla jħobbu sinċerament, avolja għalissa jħobbu imperfettament. Kemm indumu f'dan il-ġisem mortali tagħna Bibbja tgħidilna illi ma nistgħux neħilsu kompletament mid-dnub. Però issa il-direzzjoni hija waħda għandna qalb imsoffija minn dik l-inklinazzjoni, minn dik il-kalamita, qabel kemm dik il-kalamita nednub. Issa għandna qalb illi tħoss għal Alla, illi tridu lil Alla, li tixtiequ, tfittxu lil Alla. Dik hija l-ewwel kwalifika biex aħna ta' bilħaq jirnexxielna nitqazzu għal Alla. Trid tkun Kristjan. Altrimenti trid tkun imsieħeb fi Kristu. Trid tkun parteċipi fil-grazzja t'Alla. Trid tkun magħmul ħaj minn Alla, altrimenti ma tistax timxi fit-triq tal-qdusija. Però it-tieni numru tal-pin li aħna qegħdin nużaw hija proprjament din. Qed ikunu persważi b'assigurazzjoni sħiħa, b'assigurazzjoni imbierka illi minn issa qegħdin ingawdu rekonċiljazzjoni mal-Alla. Aħna imħabbin mal-Alla. Issib qed ngħidlek. Issib Kristjani illi għadhom daqsxejn inċerti Alla laqagħhom jew le. Għad hemm id-dubju. U d-dubju jerrik. Id-dubju bih tibda tperper ma tkunx taf fejn inti, qed tifhem u allura x'ħajra ħajkollok biex inti tobdi lil Alla u tfittex li toġbu minn ġurnata għall-oħra, jekk inti għadek inċert, intix ta' bilħaq rikonċiljat miegħu, intix ta' bilħaq mħabbeb miegħu. U x'veru għandek il-maħfra sħiħa tiegħu. Tista' tkun Kristjan u tkun għadek daqsxejn ambivalenti hawnhekk, tkun għadek daqsxejn ma tafx. Kristjan li jaf il-patrimonju tiegħu, jaf il-wirt tiegħu, jaf x'irċieva mingħand Alla, m'għandu ebda dubju li Alla ħafirlu id-dnubiet ta' omru kollu minn issa stess. Dak il-mument illi il-bniedem idu li Alla bidejh vojta u jitlob minn għandu l-ħniena, Alla jiġġustifikah. Alla jaħfirlu ħtijietu kollha, Alla jaċċettah. Alla jilqgħu fih danu. Pawlu jgħid lilna l-insara aċċettaw il-xulxin bħalma Kristu wkoll aċċetta lilkom. Kristu aċċettana diġà. Kristu laqana fih danu. Anke meta konna għadna mid-dinbin, laqana għaliex biex ma nibqgħux mid-dinbin. Għalhekk laqana. Laqana biex issa bħala ħbib tiegħu. Intom ħbibi, komplu għadi, intom ħbibi għalinna jekk tagħmlu kull ma nordnalkom jien. Din hija allura ir-relazzjoni ta' mħabba illi tintwera appuntu għax jiena perswas illi Alla ħafirli, perswas illi Alla ħabbibni miegħu, għandi relazzjoni fejn hu laqa lili u jien irrid lilu, f'din relazzjoni allura jiena rrid illi noġbu. Da kollu huwa possibbli sar realtà ovvjament
bil-sakrifiċċju ta' Kristu fuq il-Kalvarju. Daqs kemm huwa ċert. Il-fatt storiku dan li Kristu kien imsallab mas-salib. Miet kien mitfun fil-qabar ta' Ġuseppi ta' Arimatea u wara 3 ijiem irxoxta mill-mewt, daqshekk huwa ċert illi jien għandi l-maħfra minn Alla. U kull Kristjan messu jgħid kemm jiena imbierek dak il-bniedem li Alla ma joqgħodx idnub kontrih. Imbierek dak il-bniedem li għandu il-maħfra tat trasgressjonijiet kollha tiegħu. Allura mingħajr Kristu aħna impotenti u inadekwati. Maħniex kapaċi illi nimxu f'din it-triq tal-qdusija. Imma hu jikkwalifikana. U tara dil-kwalifika. Jiġifieri illi imħabbin mal-Alla aħna kif nirrispondu. Meta Ġwanni jgħidilna aħna inħobbuh għaliex? Għax hu ħabbna l-ewwel. Dak għandna allura hemmhekk motiv, għandna molla li taħdem fina biex timbuttana l-qudiem biex attwalment u realment nimxu fit-triq tal-qdusija. Din qed tieni kwalifika illi trid tkun fiduċjuż, trid tkun persważissimu, trid tiftaħar. Ma tiftaħar b'xejn ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja issejja msalba għalina u aħna d-dinja. Dik il-konfidenza kif esprima l-Apostolu Pawlu. Jiena msallab ma' Kristu, madankollu jien ngħix, ma mhux jien ma' Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li sta ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi hemm aħna, dik il-fiduċja bil-fidi f'bin Alla li ħabbni u tali nnufsu għalija. Pawlu kien konvint illi fuqu ma kien fadal ebda kundanna mingħand Alla u allura ma ħajkollu ebda separazzjoni mingħand Alla. Għaliex minħabba t-pattija ta' Kristu fuq is-salib. Kristu fuq is-salib fetaħ funtana ta' tindif, fetaħ funtana ta' grazzja għalina. Pawlu jgħidilna x'għandkom intom li ma rċivejtuhx mingħand Alla. Kull ma għandna tajjeb irċivejnih mingħand Alla. Inkluż ir-rekonċiljazzjoni tagħna, inkluż illi aħna iva rridu allura nkunu persważi. X'nippossidu, x'għandna fil-għaqda tagħna mas-Salvatur. Il-Bibja tgħallem il-din l-unjoni mistika ma' Kristu u fina u aħna fih. F'din il-relazzjoni x'qed ingawdu malla? X'qed ingawdu? Min issa, mill-mument illi għamilna l-Evanġelju, aħna imqarbin malla. Din hija importantissima. Aħna rikonċiljat, aħna issa sirna ħbieb miegħu. Pawlu jgħid li darba intom l-Efesin aħna wkoll. Intom kontu il-bogħod minnu, immissa sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. Kemm sabiħa din. U fatt! Hija xi ħaġa reali. Aħna issa magħmulin ħbieb malla. Aċċettati minnu. Perswas minna din, għax jekk m'intix, allura mhux se jkollok dik l-enerġija fik biex tirrispondi għal din il-mħabba Alla. Iddu kunu konvintissimi li aħna mhux biss imħabbin malla, imma isimgħu dan, aħna sirna uliet Alla, aħna ħbieb ta' Ġesu, aħna membri tiegħu, aħna ħutu, aħna diġà ġustifikati, diġà mifdija, diġà maħfura totalment, diġà illiberati minn Ġesu Kristu, diġà milquwa u ħielsa minn kull kundanna, diġà meħlusa mill-liġi tad-dnub u l-mewt, diġà magħmulin kompluti fih, kompluti, ma jqosna xejn fi Kristu. Diġà aħna maquda miegħu hekk li aħna sirna spiritu wieħed miegħu, aħna sirna l-ġustizzja t'Alla fi Kristu ibnu, difatti aħna imbierka b'kull barka f'spiritwal fin qed tismawiet. Min jaf l-Iskrittura jaf minn fejn qed nikkwota mhux ħanqod nieħu l-ħin biex ngħidilkom minn fejn, imma min jaf l-Iskrittura jaf illi dawn huma kollha realtajiet bibliċi li Alla jridna nkunu konvinti dwarhom. Irridna nieqfu fis-sod fuqhom sabiex iva s-siġillati bl-Ispiritu Santu tiegħu narfu illi Alla hekk ħabbni ma nix ħanamel, ir-rispons tiegħi ħajkun. Iva, jekk Alla ħabbibni miegħu, allura jiena rrid ngħix ta' ħbieb miegħu, irrid nimxi fuq din it-triq tal-dusija li huwa fetaħ għalina.
it-triq li twassal għal ferħ, it-triq li twassal għal sodisfazzjon veru. Min jafu jemmen sinċerament dal-fatti huwa motivat u mqawwi biex iterraq fuq din il-modija tal-Qudusija. It-tielet numru tal-pin illi rridu nafsu biex ta' bilħaq jirnexxielna nwettqu r-riżoluzzjoni għal bqija ta' ħajjitna. Irrid ngħix, irrid nitqaddes għal Alla. Irrid nitqaddes għal Alla. Tkun perswas fil-qalb dwar it-gawdija futura ta' għena inkonċepibbli fil-preżenza ta' Alla għal dejjem. Alla sejjaħli biex ingawdih fil-ġenna aktar minn hekk f'dik id-dinja ġdida li għad joħloq għal niesu. Fejn hu jkun Alla tagħna u aħna nkunu poplu tiegħu. U Alla jimsaħ kull dema minn għajnihom. Dal-affarijiet nafuhom. Imma kemm aħna perswasi minnhom. Il-ġenna kemm hija reali għalina. Kemm nixtiequha. Kemm kapaċi ngħidu mal-Apostlu Pawlu li ngħixu għal Kristu li mmutu għalih. Kien antiċipattiv illi ikun fil-preżenza tal-mulej. Assenti mill-ġisem jew barra mill-ġisem ħankunu mal-mulej. Kemm ta' bilħaq għandna din il-persważjoni f'qalbna. Aħna li aħna magħmulin ħajjin spiritwalment. Diġà Alla qiegħdna fl-imkejjen smewwitin fi Kristu. Din hija jekk ma tarejx miktuba bl-isfel fuq l-abjad fil-Bibbja. Hija li lim il-fehma tagħna. Alla sabna mejtin fil-ħtijiet tagħna, għamilna ħajjin fi Kristu, laqqamna fih, u mhux hekk biss, imma qajjimna u qiegħdna fl-imkejjen smewwitin fi Kristu Ġesu. Meta aħna nafu fiżikament għadna fuq id-dinja f'Malta. Alla jodna, Alla jqisna illi aħna u jridna li aħna wkoll noddu lil nafusna. Bil-qiegħda fl-imkien smewwitin fi Kristu Ġesu. Fejn Kristu qiegħed hemm qegħdin aħna. Fejn qiegħed Kristu? Fuq l-emenija tal-missier. Aħna membri tiegħu ta' laħmu u ta' għadmu fejn hu Kristu aħna wkoll qegħdin. Diġà aħna ċittadini ta' smewwiet vera. Pawlu jgħid fil-Efesin fil-Filippin 3 vers 20 għax iċ-ċittadinanza tagħna mhix fl-arkivju tal-belt. Fejn għandna l-isem li tagħna omna u missierna fl-insinwa. Iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smewwiet. Minn fejn qegħdin nistennew Salvatur. Li jibdel il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna biex ikun jiġbaħ il-ġisem glorjus tiegħu bl-istess seta' li huwa itaħħad kollox għalih innifsu. Iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-sema. U allura meta dan persważi minnu illi aħna ċittadini tas-sema u werrieta ma' Kristu, kif ħaġġib ruħek f'dil ħajja? Kif? Ħajdu. Ħadkun traskurat, ħadkun laxk fil-moralità tiegħek, ħadkompli tisraq, tkun immorali, tikdeb, tkun idolatra, tgħir, tobod, ma taħfirx. Kif ħaġġib ruħek? Iċ-ċittadini ta' smewwiet iġibu ruhom bħala qaddisin. U għalhekk din hija vera importanti bħalma jeħtieġ ikollok qalb ġdida. Jeħtieġ ukoll tkun konvint mir-rikonċiljazzjoni tiegħek mal-Alla. Hekk ukoll tkun perswas illi fit-tmiem dil ħajja qasira tagħna Alla se jintroduċina għal ħajja aħjar. Bekk bil-persważjoni nkun kapaċi nikkonfrontaw kull ostaklu, kull oppożizzjoni għaliex tfixkil fil-modja tal-Qudusija. Vera? Anke kultant mill-membri tal-familja tagħna, kollegi tagħna fuq il-post tax-xogħol, barra, kullum kien. Frattant, jekk aħna nafu illi aħna ċittadini ta' smewwiet, u allura ma nċedux. L-apostli ma ċedewx, lanqas taxxu fl-isfidi qudiemhom għaliex kienu persważi fi-kliem l-Apostlu Pawlu illi l-afflizzjoni ħafifa u mumentanja tagħna, ġifieri hija biss dibatija ħansejħulek ta' ftit ħin.
din qed tipproduċi għalina toqol etern ta' glorja li liem minn kull paragun. Tħassar dak il-Kristjan illi tant huwa affissat fuq il-ftit dbatija tiegħu. Id-batija hija reali. Hemmhekk qiegħda. U kulħadd għandu semm minnha. Imma meta nafu li Alla qed juża dak id-batija biex jagħmilna imseħbin fil-qdusija tiegħu, allura mbagħad l-attaġġament tagħna ħajinbidel x'vera. Alla minn issa irid jagħtina t-tama tal-glorja sabiex iżommna fis-servizz tiegħu. Pawlu jgħid aħna ġustifikati, anke l-afflizzjoni tagħna taħdem il-sabar, il-karattru pruvat, għaliex l-imħabba tagħna hija msawba fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu moti lilna. Allura il-mod kif inżommu lil nfusna f'imħabtu hija billi nħarsu lejn il-ħniena tagħna għal ħajja eterna, ġifier għal sakemm aħna naslu fil-preżenza tiegħu fil-ġenna. L-aħħar pin illi rrid intikom hija xi ħaġa li wkoll issib ħafna Kristjani li imaqmu jipprotestaw, jgħidulek ma nistax m'iniex kapaċi, provajt, da vizzju li twelid bih, ħafna skużi, ħafna pretesti biex ma jagħmlux ir-rieda tagħna. Ma jafux appuntu dan il-pin. Iddu kunu persważi li Alla diġà minn issa forniena bir-riżorsi kollha, bil-qawwa kollha biex attwalment aħna jirnexxielna nimxu fit-triq tal-qdusija. Għandna r-riżorsi kollha. Għam jekk tgħidli bittir li kwadru, Pawl, qed tifhem. Ngħidlek irid ikolli r-riżorsi, le? Ma tippretendix li mpittru fl-ajrwek, irid ikolli t-tila, irid ikolli l-kulur, irid ikolli l-bniezza, irid ikolli l-żejt, vera jew le? Irid ikolli r-riżorsi biex attwalment nipproduċi xogħol ta' artist. L-istess ħaġa fil-qdusija. Alla min issa tagħna dak kollu li huwa meħtieġ għal ħajja u għat-tjieba. L-Apostolu Pietru hekk jgħidilna fil-bidu tat-tieni ittra tiegħu. Is-seta divina tiegħu tatna b'xejn il-ħwejjeġ kollha li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja u l-pjetà permezz tat-tarif veru ta' dak li sejħilna bil-glorja u l-eċċellenza tiegħu stess. Alla mhux ħajdilna kunu qaddisin għax jien qaddis, mingħajr ma jtina r-riżorsi u l-abbiltà biex attwalment inkunu qaddisin. Fir-realtà fil-prattika minn ġurnata għall-oħra. U l-aqwa riżors, l-aqwa by far, l-aqwa riżors huwa l-Ispiritu Santu. Moti lilna biex ikun l-avukat, biex ikun is-sostenn, biex ikun l-għajnuna tagħna, biex ikun il-gwida tagħna, biex attwalment jaħdem fina dak li huwa xieraq, tajjeb u nobbli f'għajnejn Alla. Mingħajr l-Ispiritu Santu m'aħniex kompetenti. Mingħajr ħafna Kristjani anke jaħsbu li jistgħu jagħmlu l-isforz uman tagħhom, jippruvaw, l-istess bħalma wieħed alkoholiku jibda jmur f'dawn il-laqat fejn jinġabru ċirku, jqogħdu jitħassru lil xulxin biex forsi kollhom din forsi nasal biex naqta' x-xorb. Id-dusija ma taħdimx hekk. Id-dusija l-ħidma tal-Ispiritu Santu fina. Il-ħidma tal-Ispiritu Santu fina. U aħna nikkoperaw miegħu ħankunu mimlijin bih, ħankunu kontrollati minnu biex attwalment iva naslu biex nimxu dik it-triq tal-qdusija. Però jekk aħna niddubitaw Alla tagħniex biżżejjed. Le, Alla diġà tagħna. Kull ma huwa meħtieġ għal ħajja twila. Pereżempju, Alla tagħna wkoll l-Iskrittura mqazza li mhux biss tagħmilna orrief għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu. Imma wkoll tgħallimna, tikkoreġina, twiddibna, tħarriġna. Hemm min imur il-ġim biex jitħarreġ vera biex jibni muskulatura tajba u jżomm li nnifsu b'saħħtu. L-Iskrittura hija proprjament dak il-kors li Alla tagħna biex aktar ma nsiru mitla tal-Iskrittura u nirċevuha bil-maswetudni aktar nimxu fit-triq tal-qdusija. Iva, bil-fidi f'Ġesu Kristu aħna diġà elibna d-dinja u elibna x-xitan. L-intrapriża tal-qdusija li forsi għaxu tidher impossibbli tifhem għal Kristjan li jaf dawn l-erba'
punti. U jħaddimhom. Il-dusija issir xi ħaġa reali għalih. L-intrapriża ta' dusija mhix impossibbli għal dawk li Alla sejħilhom għal fuq inħatija. Alla jgħid li aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Għaliex mhux biss tagħna qalb ġdida, mhux biss irrikonċiljana miegħu, tagħna wkoll il-persważjoni li se ngawduh fil-ġenna għall-eternità u wkoll minn issa tagħna l-għodda tagħna r-riżorsi biex attwalment nitqazzu għalih. Kif rajna f'Iżajja illi mbagħad il-mifdijin tal-mulej jerġgħu lura u jitlu f'Sion bana. Naslu f'Sion fl-amara tal-Alla fil-ġenna f'dar il-missier sejħa li trid. Bana bil-kanzunetta ġo qalbna fuq fomna u ferħ ta' dejjem ikun hemm fuq rashom u jiksbu ferħ wena u n-niket u tnejt jaħarbu. Amen.